ikolli ħafna stedniet għal attivitajiet akademiċi li jsiru fl-università minn żmien għal żmien u ma nistax nattendihom kollha. Però dil-waħda dil-kommemorazzjoni tal-lum ma stajtx ma nattendijiex il għaliex tikkommemora xi ħaġa li hija wisq għandha tkun wisq għal-qalbna bħala nazzjon il għaliex jekk hawn xi ħaġa li tagħmilna nazzjon differenti minn dawk tal-madwar. Inħoss jien li hija l-lingwa il-in minn affarijiet oħra, mhux il-lingwa biss, imma l-lingwa hija jekk hemm ħaġa waħda biss, wieħed irid isemmi lingwitna li tagħmlilna dak li aħna. U ma nħossx li kulħadd f'dal pajjiż sfortunatament huwa ħabib partikolari tal-Malti. Anki il-pressjonijiet li jkolli kemm ili rettur, anki minn qabel meta kont għadni prorettur għall-affarijiet akademiċi. Il-pressjoni biex forsi innaqsu l-importanza tas-suġġett tal-Malti bħala kwalifika mandatorja li mingħajrha ma tistax tidħol tagħmel korsijiet fl-università. Għalfejn din il-bżonn. Jiena sejjer inġinier, x'ippurtani mill-Malti. Jiena sejjer fil-mużika. U jkollok sitwazzjonijiet kultant pjetużi ta' studenti illi iġibu ċertifikazzjoni eċċellenti fil-xjenzi u affarijiet tal-business, u mbagħad jeħel mill-Malti. U ġenituri speċjalment iġibuk qisek qed tagħmel xi dannu personalizzat fuq it-tifel jew it-tifla tagħhom li tkun f'dik is-sitwazzjoni. Minkejja li ma fiha ebda gost tgħid il xi ħadd ħanżomm il-bib magħluq għalik iddispjaċini muru ġib dan l-imbierek suġġett studjah u tista' tgħaddi minnu għaliex l-elufi jgħaddu minnu. Konvint illi dik il-ġurnata li tasal fejn ngħidu nagħmlu bħalma jagħmlu istituzzjonijiet l-oħrajn kollha f'dal pajjiż barra l-università illi ma jpoġġux il-Malti bħala rekwiżit biex tidħol tistudja. Tistudja kollox, mediċina, tistudja liġi, kollox. Il-ġurnata li tiġri dik li l-Università tagħmel nerġa' ngħid bħal istituzzjonijiet l-oħrajn kollha li għandna f'Malta u li tgħid innaħħi l-Malti. M'hemmx għalfejn. Dik tkun il-bidu tat-tmiem tal-istudju tal-lingwa tal-sinna. U tkun fl-opinjoni tiegħi l-ġurnata sowda faħam. Nispera li jien ma ngħix biex nara din il-ġurnata u nispera li ma jkunx hawn xi rettur futur illi ifettillu jagħmilha. Mela, jiena ma naħsibx li ħadd tiġri, frankament, illa għaliex għalkemm mhux kulħadd huwa tal-istess opinjoni, imma hawn ħafna aktar li huma ta' din l-opinjoni milli bil-kontra. Għalhekk ġejt hawn illum. Għaliex ħassejt illi kelli nkunaw u bil-preżenza tiegħi nagħmel statement dwar l-importanza ta' dan il-suġġett illi jagħmilna minn aħna. Grazzi talli qed torganizzaw dina l-biċċa xogħol. Għandi interess qawwi nara x'inhuma id-dokumenti li naħseb użajtu biex wasaltu għal dan il-findings li se titkellmu dwaru u grazzi ta' din il-folla f'dil kamra kif kont taf inti li fuq 103 ħadd sa kważi sal-inqas siġġu wieħed hemm li ntfajt il-kowt fuq, ġifieri. Grazzi.